Allas jixomulej fuq li modi jien salħtieħa tawlidek dajfin u l-għaddafna midbajja taruna sabiex nejxu għal dejjem L-għodwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni għalina l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħudu sejrin niċċelebraw fl-imkien l-Ewkaristija, inġeddu fuq dal-artal il-Kalvarju, hemm Ġesu kbir espost qudiemna biex inkunu denji ngħidulu jgħinna u jaħfrilna. Ser noffri l-merti infiniti u kbar ta' din il-qudiesa għar-Ruħ Ġorġa Żammit. Inti triq li twassalna għand il-Missier Mulej Ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu Ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha Mulej Ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitina u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Btieba u ħnina Mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin nrażnu bil-ġisem u niċċaħdu mill-ħtiġijiet tiegħu inqawwu lil ruħna bil-frott ta' emejjel tajba b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u saltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. In-nies ta' Niniwe reġgħu lura minn triqthom il-ħażina. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. F'dak iż-żmien il-kelma tal-Mulej waslet lil Ġona u qallu: Qum, mur f'Niniwe il-belt il-kbira u x'għandrilla li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Niniwe kif qallu il-Mulej. Issa Niniwe kienet belt kbira l-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Niniwe ssir ħerba. In-nies ta' Niniwe emnu falla, nidew sawma u libsu ixkejjer, mill-kbir sa żgħir. L-aħbar waslet għand is-sultan ta' Niniwe u qam minn fuq it-tron tiegħu, neħħa minn fuq il-mantel tiegħu, inkesa bix-xkora u intasab fuq l-irmiet. U ħarġu xandru u jgħidu f'Niniwe: di grid tas-sultan u tal-gbarat tiegħu, la nies, la annimali, la bejjem u lanqas merħliet, ħadd m'għandu jduq xejn, u la jiraw u lanqas jixorbu ilma, u jinksew bix-xkejjer, kemm il-bnedmin u kemm l-annimali jgħajtu b'qawwa lejn Alla, u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bidejh. Min jaf jekk Alla jibdilux u jisobbih u jdur mill-kollha mix-xawla tiegħu u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina u Alla reġa' bdilu mid-den li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħaj lil Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu qalb maqsuma u sabina ma twarrabix o Alla flimkien. Ikollok nina minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-nina tiegħek ħassar ħtijieti,
aħsinni konni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi flimkien. Oħloq fija qalb safja u Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek flimkien. Għax lilek ma jogħġbukx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi u Alla u qalb nidma, qalb maqsuma u sabina ma twarrabix u Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħi lilek Kristu, Gloria u tifħi lilek Kristu. Erġaw dulu rejja b'qalbkom kollha jgħid il-mulej, għax jiena twajjeb u ħanin. Gloria u tifħi lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta il-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal, nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid sinjal. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlef is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Niniwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq is-sultana ta' nofsinhar għad tqum man-nisel ta' dan u tikkundannawhom għax ġiet mit-truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw hawn min waqwa minn Salamun hawnhekk. F'jum il-ħaq in-nies ta' Niniwe għad iqumu u dan in-nisel ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona. U waraw hawn minnu aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Ħsieb qasir ħafna. Għax wara mbagħad għandna l-meditazzjoni wara l-quddiesa. Il-ħsieb huwa ta' inkoraġġiment li ħanaqsam magħkom jagħmlilna kuraġġ. X'qedna irrepetejna għas-salm. Dak is-salm kultant hemm frażi nirrepetuha, jiġifieri dik hija l-kelma, il-frażi ċentrali, il-frażi importanti. Għalhekk ngħiduha 1, 2, 3, qedni 4 darbiet. X'qedna? Qedna qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Dan huwa Alla tagħna ħuti. Meta l-bniedem jersaq lejh niedem sinċier, jiġifieri sinċier, jiġifieri verament irrid, mhux oxra minn barra. Għalhekk il-frażi tibda qalb, Ġesu qalilna mill-qalb joħroġ kollox, l-estern. Mela qalb maqsuma, qalb dispjaċuta. U sobina, meta tersaq lejn Alla, ma twarrabix. Imbagħad għandna l-eżempju Ġona jippridka l dawk in-nies, u emmnu u il-kastik twarrab u l-kliem ta' Ġesu li jgħidilna l-istess ħaġa. Emmnu għax hawnhekk hawn aqwa minnu minn Salamun, hawnhekk hawn minnu aqwa minn Ġona u s-sinjal ta' Ġona hu li jiena għalkemm ma toqtluni jien fit-tielet jum inqum għax jiena għalkemm bniedem jiena u Alla. Ma aħna mexjin mhux wara t-tagħlim ta' bniedem
daqskemm wara t-tagħlim ta' bniedem tal-liben ta' Alla li ġie għalina biex jifdina u jisalvan. Inqumu bil-wifqa. Ħuti eżiż, fir-Ramdan Alla jistedinna biex induru lejh b'qalb niedma u soglina. Ngħidu mulej ħenna għalina. Għall-Knisja biex qatt ma tieqaf tikkonverti għall-Evanġelju u jxandar is-salvazzjoni lill-bnedmin kollha nitolbu. Għall-politiċi fid-dinja kollha biex iħossu l-bżonn li jwarbu kull tentazzjoni ta' qawwa u gburija u jikkonvertu bil-għajnuna tal-kelma tiegħek nitolbu. Għal min jgħix fid-dnub u skjav tal-ħażen biex jifhem li l-qawwa ta' Kristu tista' tirbaħ u tbiddlu nitolbu. Għall-erwieħ li hemm jistennew it-talb tagħna biex inti tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ftakar mulej fl-imħabba u t-tieba tiegħek biex il-ħina tiegħek ibla talf u eħlisna bi Kristu Sidna. Ħenna lina mulej, ħenna lina. Ħenna lina mulej, ħenna lina. Lejk mulej nollu lubna jismana, għalix fiki tamajna finnik ħenna lina mulej, ħenna lina. Sobenin mid-nubiet tal-imorti, nidolgu trotti l-mafra tal-ħsara. Ħenna lina mulej, ħenna lina. Nadda f'lubna mit-teba tal-ħtija u saħħana bil-faraġ tal-ħnina. Ħenna lina mulej, ħenna lina. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Mill-frott li inti tajtna mulej, aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsagrawhom lill-ismek bħalma inti bdilhom għalina f'sagrament hekk ukoll għamel li jkunu għalina ta' fejqan bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nitżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina, jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin infaħruk u ntennulek bla qeda Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis
Għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal-ħobs. Radlek il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli joqgħalilhom ħudu u kullu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaħħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr ta' lid-dixxipli joqgħalilhom ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, kont taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Ġorġa Żammejt. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Sant, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk magħna u fostna għandna lil Ġesu, imqawwi minn din il-fidi tagħna fih ejjew ngħidu t-talba li jgħallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn dnubiet, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, il-paċi magħkom. Ħaruf tal-Alla.
danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Neżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min dawk stess soffrejt, il-għattu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu jirix u xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulħej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li jis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min daw stess soffrejt, il-għattu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu jirix u xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li jis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. الروح تنتهي لك Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nitolbu. Int qatt ma tieqaf titmana o Alla bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek. Għamel nitolbuk li dan l-ikel qaddis li tatina iġibilna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Imbirku il-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Kif fakkarkom li jissa dritt wara l-Qudiesa, Monsinjur Lawrenzio Berras se jibda jagħmlilna f'dawn l-erbgħat tar-Randan il-meditazzjoni għal żmien ir-Randan. Inħeġġitkom hekk biex toqgħodu
20 minuta x'inhuma għal tant grazzi u barkiet. U mhumiex 20 minuta moħħlija, imma huma żmien fejn aħna noqogħdu bil-qiegħda bħad-dixxiepli tal-Mulej Ġesu u nisimgħu il-kelma tiegħu. Għalhekk nagħtu bidu billi anke inkantaw innu lill-Omna Marija. Wieqfa kienet imbikkiha l-omħdejn bina fid-batiha fuq salib il-dren ta' din l-omni l-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuha nifet sejfin nikmet kem dbatiha f'qalb uġuha li madwejja li nifniha ħasset l-omni mbirka meta jmut il-ġisem tagħna għamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġenna. Iż-żmien